din il-katekezi tagħna llum eżistijaj li hija t-tielet waħda li qed nagħti fuq littra pastorali li l-isfijiet tagħna tawna l-Ottubru tal-2011 li ġib l-isem il-kwalità tal-ħajja nisranija. Wara li fl-ewwel katekezi kummentaj dwar l-introduzzjoni ta' din littra, fit-tieni katekezi riflettejt dwar l-ewwel parti tal-ittra li titratta r-realtà tagħna llum, f'din l-aħħar katekezi sejjer nittratta bażikament dwar dak li hu fil-qalba ta' l-isfijiet tagħna qed jgħidulna hija d-deċiżjonijiet u l-għażliet li aħna rridu nieħdu. F'kelma waħda, din littra qed tistedilna, qed tisfidana, qed tipproponilna li rridu nieħdu deċiżjoni. U din deċiżjoni tittieħed qed jgħidulna l-isfijiet tagħna u din dan kollu kull wieħed u waħda minna f'dawn il-ġranet irrid jieħu deċiżjoni importanti. F'dawn il-ġranet ma nistgħux d-deċiżjoni nitfawha għal sena oħra. Irridu nieħdu deċiżjoni f'dawn il-ġranet għalunna. F'kelma waħda, jekk nista' nuża l-kelma, hija deċiżjoni urġenti li rridu nieħdu. Ma nistgħux noqogħdu ntellaw inniżlu. M'għandniex ċans, m'għandniex illussu li ndumu naħsbuha. Id-deċiżjoni li rridu nieħdu hija urġenti f'dawn il-ġranet u dwar xiex li ngħixu ta' nsara f'dawn iċ-ċirkustanzi. Interessanti eżistijaj. L-isfijiet ma qallulniex ejjew nfittxu nibdlu dawn iċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom. Le. L-isfijiet qed jistidulna ngħixu ta' nsara f'dawn iċ-ċirkustanzi li hija differenti. Mhux qegħdin ngħidu rridu nibdlu ċ-ċirkustanzi, imma rridu ngħixu ta' nsara f'dawn iċ-ċirkustanzi. X'aħna m'għandniex il-qawwa li nibdlu l-kultura hekk fina nfusna, l-qawwa tagħna ma nistgħux nagħmluha. Imma li ngħixu ta' nsara f'din il-kultura nistgħu nagħmluha. U dik id-deċiżjoni li aħna rridu nagħmlu għax il-bidla kisseħ meta nitbidlu aħna. Mhux nibdlu l-kultura rridu, nimbidlu aħna fis-sens li ngħixu ħajja nisranija awtentika radikali li mbagħad dik intern biż-żmien tagħha tbiddel il-kultura ta' madwarna. U l-isfijiet jgħidulna din mhijiex deċiżjoni faċli. Hi deċiżjoni diffiċli. Int mistieden li tieħu deċiżjoni diffiċli. Iva. Huwa mument fejn is-salib ta' Kristu li tjerfa' fuq spallejk. Mument li inti titġor is-salib li tkun nisran illum. X'se jagħmilha possibbli li wieħed jieħu d-deċiżjoni? L-isfijiet jgħidulna jekk il-fidi tagħna fi Kristu u l-imħabba tagħna għalih u għall-Knisja ikunu aktar qawwija minn dawn il-ġrajiet għaliex huma bbażati fuq il-wedi ta' Kristu li jibqa' mal-Knisja sa l-aħħar taż-żmien. Mela, din deċiżjonijiet nistgħu noħduhom illi mhux dejjem ħanidru sbieħ mal-kultura tagħna bażikament. Li xi drabi rridu nkunu kontra l-kultura. Nistgħu nieħdu id-deċiżjonijiet li hemm bżonn nieħdu ibbażati jekk aħna għandna fida qawwija f'Ġesu u jekk l-imħabba tagħna lejh hija ikbar mill-affarijiet kollha. Mela hija deċiżjoni bbażata fuq il-fidi u fuq l-imħabba. Tistaqsi inti tħobb iktar lil Ġesu milli xejdu fuqek in-nies? Tħobb iktar il-pożizzjoni tiegħek fis-soċjetà minn Alla? Tħobb iktar il-valuri tad-dinja li ma jaqblux ma' Kristu mill-Kristu u l-valuri tiegħu? Mhijiex deċiżjoni ta' xi konfront, ta' xi assedju, ta' xi kruċjata kontra min għandu fehmiet differenti fi żminijietna. Hija deċiżjoni l-ewwel quddiem Alla li hija bbażata fuq il-fidi u li hija bbażata fuq l-imħabba. Jekk m'għandniex din il-fidi f'Ġesu, jekk m'għandniex din l-imħabba lih, ma naslu qatt li nieħdu d-deċiżjonijiet. Anzi daw id-deċiżjonijiet isiru pis għalina, isiru toqol, isiru xkiel. Ma jekk aħna għandna fidi fi Kristu mħabba lejh, allura nisimgħu il-kelma tiegħu, erfu fuqkom il-madma tiegħi. Madma tiegħi ħelu, it-toqol tiegħi ħafif u jiena nagħtikom il-mistrieħ. Dan huwa li rridu niddeċiedu eżisti, li nerfu l-madmat ħelu u ħafif ta' Kristu fuqna fi żminijietna. Ara minn hekk l-isfijiet jgħidulna li hu possibbli nieħdu deċiżjonijiet li ngħixu kwalità ta' ħajja nisranija radikali fi żminijiet diffiċli.
huma joħdunna l-Knisja tal-bidu tal-Apostli. U possibbli għaliex għexu l-ewwel disċipli tal-mulej li għexu f'ċirkostanzi ibsin imma rnexxielhom jieħdu dawk id-deċiżjonijiet bil-qawwa tal-Alla u jgħixuhom. Anke aħna eżisti, m'għandniex nagħtaw qalbna. Għandna nagħmlu kuraġġ, il-Knisja għaddiet minn diversi żmien ta' taqlib matul l-istorja. U f'kull mument kien hemm minsara, f'kull mument kien hemm qaddisin il-qajmu il-poplu tal-Alla, il-sbuħija tal-fidi, l-imħabba lejn Kristu. U mhux b'kundanni lejn oħrajn, imma b'fedeltà lejn Kristu u b'fedeltà lejn il-bniedem ta' żminijietna. Biex nieħdu dawn deċiżjonijiet il-Knisja qed tħeġġiġna permezz tal-isfijiet tagħna li aħna rridu nħarsu lejn is-salib ta' Kristu u nifhmu kif il-Knisja twildet bdiet madwar Kristu mejjed fuq is-salib. Il-Knisja eżistijej twildet mis-salib u tibqa' titwieled mis-salib ta' Ġesu. Dejjem f'kull żmien kull tiġdid tal-Knisja isir mis-salib ta' Kristu. U fuq il-Kalvarju dakinhar 2000 sena ilu eżistijej, aħna x'insibu f'dan il-mument meta l-Knisja titwielet. Insibu li l-Knisja kellha membri dgħajfa. Ġuda tradixxa l-Kristu, Pietru ċaħdu, l-oħrajn telquh, ġwani bisba. Anka fi żminijietna aħna konxi ta' djufija tar-rajja tagħna. Is-saċerdoti, konxi minna, bħalma kienet fil-bidu tal-Knisja. Fil-bidu kien hemm ukoll persekuzzjoni, ifakruna l-isfijiet, mill-Lut u mir-Rumani fuq l-insara. U dawn ma qatalhomx qalbhom lill-insara. Mela kellhom id-djufija minn ġewwa bejniethom u persekuzzjoni minn barra. Ma qatawx qalbhom minn daw it-tnejn. Bħalma aħna l-insara wkoll illum għandna id-djufija minn ġewwa u l-persekuzzjoni minn barra. Konxi li fil-Knisja hemm id-djufija u konxi li minn barra minu kontra l-Knisja, kontra l-Vanġelu, kontra Kristu. Eżistijej, isimgħu sentenzi sabiħa l-Isfijiet jgħidulna. Bil-qawmin tiegħu Kristu tali l-Knisja l-qawwa li telep id-djufija fi ħdana u tibdel kull persekuzzjoni f'opportunità ta' mħabba akbar. Nixtieq nirrepetiha ħalli ma ninsawix. Bil-qawmin tiegħu Kristu tali l-Knisja l-qawwa li telep id-djufija fi ħdana u tibdel kull persekuzzjoni f'opportunità ta' mħabba akbar. Din hija dak li aħna rridu ndeċidu dwaru wkoll. Illi id-djufija li aħna naraw fil-Knisja mhux daqt għandna qalbna, imma Kristu jista' jibdilha din id-djufija. Il-ħnina talla hija din li mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Il-ħnina talla mhix biss li jaħfer il-ħażen, il-ħnina talla li trasforma l-ħażen f'ħaġa tajba. Mill-ħażin joħroġ it-tajjeb kif ngħidu bil-Malti. U anke d-djufija li hemm fil-Knisja. Alla fil-ħnina tiegħu żgur mhux forsi jiena konvint li minna din se joħroġ ħafna tajjeb. U li l-persekuzzjonijiet ma noħduhomx biex noqogħdu nibku xortina u nagħmlu l-nfusna vittmi u noqogħdu nibku naqirdu u noqogħdu nitkażaw b'ħadd ieħor x'inhu jagħmlilna l-insara. Le! Il-persekuzzjoni titbiddel f'opportunità ta' mħabba ikbar. Ikbar. Għax in-nisrani huwa mistieden li jibqa' jħobb il-dawk li ma jħobbuhx. U għal mument jekk nista' ngħidlek nistgħu ngħixu li mħabba nisranija vera li tmiss ma' l-imħabba tal-għadu, l-imħabba ta' dak li ma jaqbilx miegħek u li jippersegwitak. Hija din l-imħabba eżistijej li aħna għandna ċans għandna l-istedina li aħna ngħixu fi żminijietna. F'dan il-kuntest irridu nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna li ngħixu l-Vanġelu b'mod radikali. L-Isfijiet jgħidulna li se jkun hemm min jieħu deċiżjonijiet li ma jaqblux ma' tagħna. Ħajkun hemm insara illi se jiddeċidu li jibqgħu il-bot mill-Knisja jew li saħansitra joħorġu mill-Knisja. Insara li jibqgħu insara tal-isem imma il-bot mhumiex kontrija il-Knisja ma l-bot minna. Insar oħrajn li jiddeċidu li jinqataw uħud minnhom anke formalment jgħidu li jinqataw mir-reġistru tal-Mammudija
barra mill-Knisja. Se jkollna dawn l-għażliet ukoll, se jkollna min se jagħżel li jkun nisrani radikali fi żminijietna, ħajkollna min jagħżel li jibqa' l-bot mill-Knisja u min jagħżel li saħansitra jinqata' mill-Knisja. Nikkwota l-isfijiet tagħna quddiem din ir-realtà eżistiji. Aħna lil dawn l-aħwa m'għandniex niġġudikawhom. Eżistijej nilqgħu din il-kelma b'severità mal-kuxjenza tagħna. Ma nitlux ġudizzju minn min jagħżel li jinqata' mill-Knisja. Inħallu dak f'idejn Alla. Aħna rridu nieħdu l-idruni tal-imħabba ta' Alla li rridu nibqgħu biss inħobbu. U kif ħabb Alla li jibqa' jurina l-verità fl-imħabba. Ġifieri aħna ma' min jagħżel li jinqata' mill-Knisja. Irridu nibqgħu nħobbuh u nħobbuh billi nuruh il-verità ta' dak li jurina Ġesu u l-Vanġelu tiegħu. Il-missjoni tagħna ma' min jinqata' mill-Knisja mhux li niġġudikaw imma li nħobbu. U dina nistgħu narawha u ngħixuha fil-konkret fil-ħajja tagħna ta' kuljum eżistijej. Fil-familji, fuq ix-xogħol, fil-ħbieb, l-università, l-iskola, momenti ta' divertiment, kreazzjoni, momenti ta' safar. Ma min mhux nisrani jew iddeċidi li ma jkunx, mhux nitkażaw u nikkritikaw, imma inħobbu. Bil-ġudizzju u bil-kritika ma nagħmlu xejn, però bl-imħabba nistgħu nerbħu n-nies għal Kristu. L-isfijiet ikomplu jfakruna eżistijej biex ma naqtawx qalbna għax il-Knisja f'kull ċirkustanza matul l-istorja baqgħet hemm, baqgħet teżisti. Għax il-Knisja ta' Alla isemmunna l-isfijiet l-Imperu Ruman li ma kienx favur il-Knisja u Knisja baqgħet. Il-ħakma tal-Ara f'pajjiżna l-Knisja anka jekk kienet komunità żgħira imma baqgħet preżenti. Allura l-isfijiet qegħdin iħeġġulna u jgħidulna mill-qalb illi l-Knisja anke f'pajjiżna kien hemm mumenti li kienet imdawra b'nies li jissapportjaw kulturalment u anke b'mod ta' numru kemm kienu nsara. U dan wassal anke biex pajjiżna kienna wilt kulturali u wilt reliġjuż, il-kultura tagħna u Malta hija profondament minsuġa mal-fidi nisranija. U dan għadu wkoll sa ċertu punt qawwi anke fi żminijietna. Però l-isfijiet jgħidulna u nikwotom nagħmlu żball jekk naħsbu li dawn il-kundizzjonijiet huma ta' importanza ċentrali. Meta naħsbu hekk jista' jiġrilna li meta jitneħħew jew jinbidlu daw il-kundizzjonijiet jaqa' kollox. F'kelma waħda l-isfijiet jgħidulna. Aħna għaddejna minn żmien f'pajjiżna fejn il-fidi nisranija kellha il-krozza biex ngħid hekk tal-kultura, tal-liġi, tal-politika. Jekk dawn jitbidlu, kif qed jitbidlu fil-fatti fir-realtà, jekk aħna dawn nagħtuhom daqshekk importanza u l-fidi tagħna tistrieħ fuqhom, kif dawn jitbidlu, allura l-fidi tagħna tista' tereq magħhom. Tereq magħhom. Jekk il-fidi tagħna aħna nibnuha fuq xi sapport politiku, fuq xi sapport kulturali, kif daw jitbidlu l-fidi tagħna tmur il-baħar magħhom? Eżistijej, il-fidi tagħna tiġi ħilsa mis-sapport politiku kulturali u tiġi mibnija fuq il-kelma ta' Alla fiha nfisha f'soċjetà illi mhux bil-fors tkun qed tappoġġja il-fidi nisranija. Infatti jgħidulna l-isfijiet meta narfu li l-appoġġ kulturali u politiku u biss il-qoxra tal-Knisja u tal-fidi tagħna, allura għandna nfittxu li nintrabtu ma' dak li hu ċentrali fil-fidi tagħna u x'inhu? Il-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu u nibnu realtà ġdida fiċ-ċirkostanzi tal-lum fuq Ġesu. Mela eżistijej. Aħna rridu nagħmlu din il-qabża f'pajjiżna. Ma nistgħux nibqgħu nistrieħu fuq kultura, politika, liġi, sistemi tal-pajjiż li jissapportjaw il-fidi tagħna, imma rridu nistrieħu fuq Kristu u nagħmlu l-għażliet personali tagħna. Anka f'Malta mhux Kattolika, int tista' tkun Kattoliku. Anka f'Malta mhux Nisranija, int tista' tkun Nisrani. U din hija l-għażla li aħna irridu nagħmlu.
Din hija l-isfida tal-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Il-Knisja tħeġġiġna ħafna għal din l-evanġelizzazzjoni l-ġdida daqt ikonna sinodu tal-isfijiet fuq l-evanġelizzazzjoni l-ġdida. L-evanġelizzazzjoni ġifri nagħmlu Ġesu preżenti għaliex ġdida, għaliex nsibu modi ġodda li jappellaw għad-dinja tal-lum, għall-kultura tal-lum biex jifhmu il-persuna ta' Kristu. Allura importanti ħafna sisti li aħna rridu nieħdu ħsieb żewġ affarijiet. Irridu ċertament il-Knisja rridu nibnuha fi żminijietna fl-aspetti esterni kollha tagħha. Però tkun mibnija minn ġewwa wkoll fir-rabta tagħha ta' kull membru ma' Kristu. Il-Knisja tagħmel suċċess biss eżistijaj, mhux kemm għandha numri u mhux kemm hi popolari, imma daqs kemm hija fidila lejn Ġesu anke jekk dan ifisser is-salib. Il-Knisja fi żminijietna tkun Knisja msalba. Li tkun fidil lejn Kristu huwa li tispiċċa bħal Kristu li għax kien fidil lejn ir-rida tal-Mister għalih, spiċċa miċħud u maqtul. Il-Knisja titla fuq is-salib u x-Xitan ħajtanta biex tinżel fuq is-salib. Aħna l-insara rridu nittilgħu fuq is-salib u x-Xitan se jgħidilna inżlu minn hemm u aħna nemmnu fikom, ibdlu t-talim u aħna nemmnu fikom. Akkomodaw daw l-affarijiet, awġu dik il-ħaġa, ibdu l-oħra, u jiena niġi l-Knisja, jiena nibda nsir nisrani. Il-Knisja eżistiet tibqa' fuq is-salib, fidila lejn Alla. Għax il-Knisja mhix tagħha nfisha. In-nisrani mhux tiegħu nnifsu, in-nisrani ta' Alla. U s-suċċess jinsab f'din il-fedilità eżistih. U m'għandniex għalfejn nibżgħu eżistih. Issimgħu l-kelma tal-isfijiet. Il-Knisja tista' tgħaddi mingħajr appoġġ kulturali u politiku għaliex għandha l-qawwa spiritwali ġewwa fiha. U rridu nemmnu f'din il-qawwa tal-Ispiritu Santu fil-Knisja li jitraxxendi jmur lil mill-kultura u l-politika. Il-Knisja kontinwament tfittex tisfija minn dak li huwa appoġġ estern għal dak li hija s-saħħa tal-konvinzjoni tal-fidi u tal-Ispiritu Santu. Eżistijaj irridu nemmnu f'din il-qawwa li hemm ġewwa fina li hija ikbar mill-qawwa ta' dak li hemm barra minna. Il-qawwa tal-Ispirtu eżistijaj li sostnina. Għandna bżonn inkunu nies ta' Alla, nies spiritwali. Għandna bżonn inkunu f'dawn il-mumenti qawwijin jista' jkunu ta' qawmien jgħidulna l-isfijiet. Meta min jagħti s-sem tiegħu fil-Knisja ma jkollux l-appoġġ ta' privileġġi soċjali, u allura jħoss il-ħtieġa li jintelaq f'idejn il-qawwa ta' Alla kemm sabiħa di. Li aħna fil-Knisja ma nfittux privileġġi mis-soċjetà mill-politika. Imma aħna l-Knisja rridu nsibu l-qawwa tagħna f'Alla. U għalhekk eżistijaj dan hu żmien sabiħ immens li aħna qegħdin ngħixu fih. Għaliex dan hu żmien ta' tisfija, żmien li aħna nistgħu nistruħu fuq il-mulej Ġesu u nesperjenzaw minn ġdid il-mirakli tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-qawwa tiegħu, il-ħnina tiegħu. Jekk aħna nibqgħu nistruħu fuq il-qawwa tagħna umana eżistijaj ma nagħmlu xejn afġuha kif affiġniha. Imma jekk aħna nistruħu fuq il-qawwa ta' Alla, allura aħna eżistijaj naraw il-glorja ta' Alla, naraw il-qawwa ta' Alla tibda taħdem fina u madwarna. Eżistijaj l-isfijiet qegħdin iħeġġuna li l-għażla tagħna trid tkun jekk nagħżlux li nkunu parti mill-Knisja li twassal il-Kristu fi żminijietna. Tittamel għażla inti xkun parti minn dil-Knisja li trid twassal il-Ġesu l-oħrajn. Knisja li trid tibni ħafna aktar fuq it-talb, Knisja li trid issir aktar għaqda ta' komunitajiet, Knisja li rridu nsibu aktar l-appoġġ tagħna bejnietna li nissapportjaw il-xulxin fl-esperjenza tal-ħajja nisranija. Ma nistgħux inkunu Knisja fejn l-insara huma waħedhom imma għandna bżonn is-sapport tal-komunità nisranija. Knisja li tiddependi fuq il-qawwa ta' Kristu aktar mill fuq il-qawwa tagħha. Dawn huma l-għażliet eżistijaj li rridu nagħmlu fi żminijietna bħala nsara. Littra pastorali tal-isfijiet tagħlaq f'xi kwotazzjonijiet mill-Papa Benedittu li nixtieq naqrahom jiena wkoll.
L-ewwel kwotazzjoni tikkwota l-intervista li riċentament il-Papa li ġib l-isem dawl tad-dinja, dawl id-dinja propjament, Light of the World. U l-Papa jitkellem hekk dwar ir-realtà tal-Kristjaneżmu biex ngħidu hekk fl-Ewropa, allura japplika ħafna lina l-isfijiet qed jipproponiha għad-discerniment tagħna. Fil-klima l-kbira kulturali ta' ħafna pajjiżi fil-punent, jgħid il-Papa Benedettu XVI, l-eruq tal-Kristjaneżmu għandhom posthom hemm. Imma qegħdin dejjem aktar nersqu lejn Kristjaneżmu ta' deċiżjoni personali. Ikolli ngħid min-naħa l-waħda llum jeħtieġ li nissodaw dan il-Kristjaneżmu tal-konvinzjoni. Ġifieri inti tkun nisrani x'int konvint li għandek tkun nisrani. U nerġu nagħtuh ħajja mill-ġdid u nferxuh biex aktar bnedmin jerġgħu jarfu jgħixu il-fidi tagħhom. Min-naħa l-oħra, irridu narfu li aħna sempliċiment maħniex identiċi mal-kultura u man-nazzjon, imma li għandna s-saħħa li nagħtu lil pajjiż valuri li taċċetta li tieħu u nsaħħuhom, ukoll jekk il-maġġoranza mhumiex insara li jemmnu. Dak li qed jgħid il-Papa jissistija din. Li fi żminijietna, bażikament, li tkun nisrani hija għażla personali tiegħek, illi kollok toħodha forsi anka bi prezz, u li aħna bħala nsara għandna x'noffru lis-soċjetà. Aħna maħniex skaduti, aħna maħniex outdated. Il-valuri nsara jistgħu joħolqu soċjetà ħafna aħjar milli. U allura fuqat li aħna personalment konvinti minnha, dil-konvinzjoni ta' Kristu l-valuri nsara ma nistawx nżommuhom għalina imma rridu nipproponuhom lis-soċjetà tagħna għax konvinti li s-soċjetà tagħna tkun aħjar jekk tisgħaddan dawn il-valuri. U nagħlqu eżistijej parti mid-diskorsi li l-Papa għalinna meta kien hawn Malta u l-isfijiet tagħna reġgħu poġġuh qudiemna. Il-Papa għalinna lilna l-Maltin u Għawċin. Ħalluni nħeġġiġkom għal darb'oħra biex trawmu għarfien profond tal-identità tagħkom u tħadnu r-responsabiltajiet li joħorġu minna. L-aktar billi tmexxu l-qudiem il-valuri tal-Evanġelju li jagħtikom viżjoni ċara tad-dinjità umana u tal-oriġini u d-destin komuni tal-umanità. Kunu ta' eżempju f'artkom u barra minn artkom ta' ħajja nisranija dinamika. Kunu gburin bis-sejħa nisranija tagħkom. Ożżu l-wirt reliġjuż u kulturali tagħkom. Eżistej ma nħallux il-klim tal-Papa jibqa' dej. Ejjew nożżu l-fidi tagħna, inkunu gburin, mhux supervi, ma gburin. Għax faċilment jekk ħadd għandha ċajt nibdew narmu lil nfusna. Gburin bi Kristu b'dil imħabba tiegħu. Ma tagħmilniex aħjar mill-oħrajn f'sens li nġudikaw l-oħrajn, tagħmilna għaddejja tal-oħrajn u dan hu l-eżempju. Jiena nkun eżempju ta' ħanisranija b'servizz anke li ħaddieħor biex nurih il-verità li jiena skoprejt fi Kristu. Biex din l-imħabba ta' Ġesu ma tibqax fija, ma l-imħabba ta' Ġesu tgħaddi anke lejn l-oħrajn. Mill-ġdid nagħlqu kif bdejna fl-introduzzjoni littra pastorali tagħlaq Bomna Marija li kienet f'nofs l-Apostli titlob il-Alla l-Missier biex jibgħat l-Ispirtu Sant fuq il-Knisja takkumpanjana fit-talb tagħha fix-xewqa ta' qawwa ġdida fil-missjoni tagħna li nagħmlu lil bina ħaj u preżenti fostna permezz tal-komunità tal-Knisja. Nitolbukom li din l-intenzjoni tagħmluha wkoll fir-Rużarju li nħeġġukom tgħidu kuljum. Eżistijej ejjew nieħdu fuqna dil-missjoni li permezz tal-Knisja nagħmlu l-Ġesu preżenti u ħaj fil-qalb tal-bniedem tal-lum. Il-bniedem tal-lum għandu bżonn il-Kristu, jixtieq lill-Kristu anke jekk ma jafx illi lill-Kristu għandu bżonn u lill-Kristu jixtieq. Jalla aħna fi żminijietna bil-kuraġġ kollu, b'determinazzjoni, bil-qawwa tal-Ispirtu, bil-għajnuna ta' Marija, bl-eżempju ta' xulxin, b'sapport bejnietna fil-komunità nisranija, inkunu din il-ħolma ta' Alla fi żminijietna, f'pajjiżna, f'Malta u fid-dinja. Jalla bl-umiltà, bis-sempliċità imma b'ħafna nħabba inkunu bħal Marija li nweldu l-Kristu fil-kultura tagħna u nagħtu l-Kristu
il-ħutna l-bnedmin u jekk nagħmlu dan il-mulej jgħid naslim.